3 snin mitwaqqif tal-awtorità dwar l-użu responsabbli tal-kannabis Aruk f'Malta, illum joperaw 11 l-assoċjazzjoni li jikkultivaw u jqasmu b'mod regolati l-kannabis għall-użu rikreattiv. TVM News jinsab informat li l-Aruk qed tiskrutinizza mal-15 l-applikazzjoni oħra li għadhom pendenti. L-uffiċjal tal-Aruk Mark Vella, responsabbli mill-infurzar u l-kwalità, spjega l-proċess ta' kultivazzjoni li jinkludi testijiet biex ikun żgurat illi l-kannabis tilħaq id-direttivi tal-Aruk. Irrimarka li l-kannabis tiġi kultivata ġo siti b'temperatura, umdità u dawl kontrollat. Daqstant, kull min ikun qed imiss ma' dan il-proċess irid jieħu ċertu miżuri fosthom li jaħsel l-idejn, jilbes apparat apposta biex ovvjament ma jikkontaminax il-pjanta. Dawn miżuri jittieħdu biex propju ma jkun hemmx kontaminazzjoni fil-prodott finali. Ovvjament tinżamm livell ta' iġġiena u għaldaqstant jittieħdu daw il-miżuri. Is-Sur Vella spjega li t-testijiet isiru f'laboratorji akkreditati. Hemm numru ta' testijiet li jridu jsiru fuq il-prodott, fosthom testijiet fuq il-mikrobioloġiċi, fuq il-heavy metals, fuq il-livell ta' materjal psikoattiv. Mbagħad once li daw ir-riżultati joħorġu u jkunu jissodisfaw l-ispeċifikazzjonijiet kollha li hemm fid-direttivi, il-prodott ikun jista' jiġi distribwit lill-membri. Qal li l-prodott jiġi ppakkjat f'pakketti jew fi fliexken li jkunu approvati minn qabel mill-Aruk. Fil-proċess, kull assoċjazzjoni hija mitluba li tissottometti l-informazzjoni marbuta ma' kull pass tal-proċess waqt il-kultivazzjoni li jiġi konfermat mill-ispetturi tal-awtorità fuq is-sit. Joey Renovella, chairman eżekuttiv tal-Aruk, qal li dan kollu qed isir biex ikun żgurat li r-riforma qiegħda hemm biex verament tnaqqas il-ħsara. Mal-2000 persuna huma msieħba f'waħda mill-assoċjazzjonijiet, 8 minn kull 10 membri huma rġiel.